San Valentinu, magħruf bħala l-aktar ġurnata romantika tas-sena, fejn ħafna jieħdu l-opportunità biex juru l-imħabba lill-maħbubin tagħhom b'kartolini, fjuri, ċikkulatini jew soft toys. Imma apparti dan kollu ftit li xejn jissemma l-qaddis li minnu ħadet l-isem din il-ġurnata, iddedikata għall-imħabba. Jingħad li San Valentinu għex fi żmien l-Imperu Ruman fit-3 seklu, meta koppji żgħar ma kinux qed jitħallew jiżżewġu minħabba twemmin li soldati mhux miżżewġa jiġġieldu aħjar għaliex ma jkollhomx inkwiet ta' se jiġri mill-mara u tfal tagħhom jekk jindarbu jew imutu. San Valentinu li kien qassis kien iżewweġ bil-moħbil il-koppji żgħar bi żwieġ tal-Knisja Kattolika. Azzjoni li wasset biex Valentinu spiċċa ġie ittorturat u maqtul mill-Imperu Ruman. Wara huwa sar il-patrun tal-maħbubin bil-festa tiegħu tiġi ċċelebrata madwar id-dinja kollha b'rappreżentazzjonijiet romantiċi ta' qlub, kartolini, soft toys u art fost diversi rigali oħra. Morna sal-Belt Valletta fejn hemmhekk staqsejna kif in-nies beħsiebhom iqattaw dan il-jum. We're just going to explore the city, Valletta, have some dinner I guess, and then go back to our hotel. Tammel ikla l-mara d-dar u bejnietna. Ikla tajba daqsxejn bit. Nansajjar jiena. Ġurnata bħall-oħrajn. Femni, għalija ġurnata normali bħall-oħrajn. Just exploring this lovely place and just spending the time together. Għal uħud kull jum tas-sena u Jum San Valentinu, għax imħabba ma tiċċelebraħiex biss f'ġurnata waħda. Valentine's il-maħbubin imma l-imħabba kull jum, il-Valentine's kull jum. M'għandix ġranet, m'għandix ħin. Valentine's sena kollha suppost li. Just kummerċ din ngħidu aħna. Mħabba anke bejn it-tfal kollha xu. Mhux bejnietna biss, il-familja. Il-familja hu. Jiena għarmla imma Valentine's Day u l-edi u l-irġiel tagħhom u n-nisa tagħhom daw Valentine's Day għalija. Mhux veru, x'fejn u l-edi kemm xejn. L-imħabba għalija rispett u fil-żminijiet diffiċli taf kif tkun hemm. Rispett għandu jkun is-sena kollha mhux bħallhom biss. Oh, everything. It's just adore each other, so yeah. Lovely. Min f'dan il-jum jieħu l-okkażjoni u jipproponi bit-tama li l-maħbub jew maħbuba taċċetta il-proposta tiegħu u tiżżewġu. Tradizzjonalment, l-għoti tal-ward ħomor u l-aktar ġest imħabba li huwa marbut mal-festa tal-14 ta' frar, fejn qed tidħol ukoll it-tradizzjoni li n-nisa jagħtu warda blu lil maħbub tagħhom.